kemm dak li qegħdin ngħidu jagħmel sens, qed jolqot lin-nies fil-laħam il-ħaj. U l-oħra lil businesses li aħna dejjem kienu għal qalbna u se jkunu għal qalbna anke fejn jitlu l-kontijiet tad-dawl u ilma, il-weda hija ċara, ma rriduhomx jinsterqu, ma rriduhomx lanqas huma jkomplu jinsterqu, aħna rridu illi konna allura sistema ta' taxxa ġusta biex inti tikkompeti b'mod illi tista' tassew ikollok ċans anke terbaħ dik il-kompetizzjoni. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat minn Robert Cremona. Bernard Grech kienet jitkellem dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista għal sistema ta' taxxa aktar ġusta biex kulħadd ikollu level playing field. Dan meta tul l-intervista tkellem ukoll dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista fid-dawl tas-serq fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma mill-Gvern Laburista. Jiena kont ċar, il-weda hija ċara illi aħna nroddu lura jekk il-poplu jafdana il nkunu qegħdin immexxu dal-pajjiż, nroddu lura lin-nies il-flus il nsterqu mill-bwiet tan-nies. Il-weda hija ċara. Bernard Grech kompla jispjega l-proposti tal-Partit Nazzjonalista fir-rigward tal-ambjent fejn saħal li dan se jkun pilastru importanti fil-politika tal-partit. Hawnhekk semma kif il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li jankwista l-art f'Fondoq ir-Rumin sabiex din issir art pubblika. L-impenn tal-Partit Nazzjonalista u li din l-art tinbidel f'Park Nazzjonali miftuħ għal kulħadd. Sakemm Robert Abela għadu indeċiż, aħna għadna deċiżi u nibqgħu deċiżi. Fondoq ir-Rumin jinxtara minn Gvern Nazzjonalista u jingħata lura lill-poplu Malti u Awċi biex ikun jista' jgawdih ħalli kollu kwalità ta' ħajja aħjar. Tema li kienet fuq fom kulħadd matul l-aħħar jiem kienet il-pożizzjoni tal-Ministru Carmelo Abela li wara allegazzjonijiet serji ta' involviment f'reati serji għadu jifforma parti mill-kabinett ta' Robert Abela għaliex il-Prim Ministru qed jibqa' jaħrab milli jiddeċiedi. Ifisser ħaġa waħda li għandna Prim Ministru dajjef illi mhux veru jinteressah il-ġid tal-pajjiż kollu, mhux veru jinteressah isem pajjiżna u lest li jħalli il-ħsara ssir l-isem pajjiżna billi jħalli persuna qrib tiegħu illi tkun bid-dellijiet koroħ sakemm isiru l-investigazzjonijiet. Jekk irridu tassew pajjiż fejn kulħadd ikun accountable, pajjiż fejn ħadd ma jkun ta' peace, allura iva, ċirkustanzi bħal daw, akkużi daqstant serji, Carmelo Abela u kull min ikun jista' jkun fin-naħa tagħna. Irid iwarrab sakemm ikun hemm l-investigazzjoni. Intant tul din l-intervista Bernard Grech kien mistoqsi wkoll fuq diversi temi oħrajn fosthom il-pandemija, it-turiżmu, ix-xandir pubbliku u l-isport fejn reġa' fakkar l-Gvern Nazzjonalista jeleva l-isport fuq skala ta' ministeru għaliex verament jemmen li f'pajjiżna hawn talent biżżejjed biex l-isport ikun verament meqjus u apprezzat bħala professjoni.